L-Air Malta ħadet id-deċiżjoni li jkunu ssenzjati nofs il-piloti wara li l-Unjin tal-Bdoti talbet 73 miljun euro għall-iskema tal-irtirar. Fi stqarrija kemm il-Gvern u anki l-Air Malta qalu li l-linja nazzjonali tal-ajru għamlet bosta laqatwal mal-ALPA biex tisalvagwardja s-sostenibilità u l-vijabilità tal-kumpanija. Madankollu, wara li l-Unjin tal-Bdoti insistiet fuq skema ta' irtirar kmieni ta' 73 miljun euro li jfisser medja ta' 700,000 euro għal kull bdot, il-linja tal-ajru Maltija ma kellix għażla oħra ħlif li tipproċedi bis-sensi ta' 69 bdot. Il-Ministru responsabbli mill-Air Malta Silvio Schembri qal li l-azzjonijiet tal-ALPA pruvaw joħonqu l-operat tal-Air Malta kif it-talbiet li saru ma kinux raġonevoli fi żmien meta dħul tal-linja tal-ajru naqas bil-kbir minħabba l-pandemija. Il-Ministru esprima d-dispjaċir tiegħu bil-pożizzjoni li ħadet l-ALPA b'detriment għall-membri tagħha stess u stqar li kienet jittama li bħalma waslu ma' unions oħrajn setgħu jaslu mal-piloti wkoll. Jumejn ilu konna wasalna fil-verità, però mbagħad iċ-ċermen jirċievi messaġġ fin-nofsija ta' filgħodu li daw sabiex ikomplu t-taħtitiet l-ALPA kienet qed titlob li jkun hemm somma ta' 73 miljun euro bħala retirement ħalli jkomplu d-diskussjonijiet. Li kienet ħaġa mhux aċċettabbli għas bħala Gvern għax fl-aħħar mill-aħħar fiċ-ċirkustanzi li qiegħda l-Air Malta jrid tkun il-Gvern li jidħol għalija bil-għajnuna finanzjarja kif fil-fatt ħajkun qed jagħmel ma jkun qed jagħmel hekk meta u kif l-Air Malta tkun sostenibbli biex tkun sta tikkompeti. Il-Ministru ringrazzja lil unions l-oħra li jirrappreżentaw il-kumplament tal-ħaddiema tal-Air Malta li aċċettaw il-bidliet neċessarji fil-ftehimiet kollettivi rispettivi li kienu meħtieġa biex jissalvagwardjaw kemm l-impjiegi imma anki il-futur tal-kumpanija. Aħna rridu nkunu korresponsabbli għal flus il-poplu għalwa ma stajna qatt naċċettaw sitwazzjoni li npoġġu l-kumpanija għall-kubtejja jew nkella il-Gvern għall-kubtejh. U għalhekk sfortunatament kellna naslu għad-deċiżjoni li wasalna sabiex naraw li eventwalment issa l-Air Malta tkompli tiffoka biex iġġib it-turisti lejn pajjiżna u bil-mod kif qed noperaw bil-5 ajruplani ħankun qed nassiguraw li nistgħu noperaw ir-rotot kollha prinċipali sal-aħħar tas-sena sabiex nibdew naraw li nġibu iktar turisti lejn pajjiżna. Il-Gvern qal li se jibqa' kommess li jagħti l-appoġġ tiegħu lill-kumpanija u lill-ħaddiema biex l-Air Malta tibqa' topera u tkun sostenibbli fl-istess waqt li tipprovdi l-konnettività għall-industrija tat-turiżmu b'rotot ewlenin li waslu biex mhux biss jibbenefikaw il-ħaddiema imma anki l-ekonomija Maltija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.